L-inkwiet jiġri warajh bla mistenni minn hemm kien joħroġ id-deputat nazzjonalista Philip Mifsud jikkritika lil Prim Ministru Gonzi li bid-deċiżjonijiet tiegħu poġġa lil PN fl-ar sitwazzjoni. U f'intervista ma' ġurnal lokali jgħid li l-Partit Nazzjonalista irid jagħmel ħafna homework biex jilaħħaq mal-Partit Laburista li qiegħed jaqdef u attent għal kull ma jiġri fil-pajjiż. Philip Mifsud jikkritika d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li der dajjef fil-konfront ta' Franco De Bono li Philip Mifsud jgħid li l-kollega tiegħu qed jirrikatta lil Gonzi. Jagħmel ħażin li l-Prim Ministru joqgħod għar-rikatta Franco De Bono, jgħid id-Deputat Nazzjonalista. Philip Mifsud qajjem mistoqsijiet ukoll dwar kif inhu l-kompost il-kabinett ta' Gonzi u jirreferi għal problemi kbar li għandhom il-bdiewa u ma jafux għand li ma' ministru se jmorru għax l-agrikoltura hija immersa f'mega ministeru. Id-deputati nazzjonalisti fuq il-backbench qegħdin hemm biex isaħnu s-siġġu, jgħid Philip Mifsud, li wera d-dubji wkoll fuq il-prijoritajiet tal-gvern fl-infiq tal-flus. Id-deputat nazzjonalista Philip Mifsud jiżdied mal-lista ta' deputati mdejqa bil-Prim Ministru mhux tabxejn li l-gvern huwa instabbli. Il-gvern tilġima fil-Parlament bid-dikjarazzjonijiet li kien hemm minnaħa tad-deputati nazzjonalisti f'diversi fora, il-gvern sapruħu f'minoranza. U fil-verità allura dak li qed jagħmel Lawrence Gonzi irid jiġi moqri wkoll f'dan ir-rigward. Gvern instabbli, Prim Ministru li qed jimexxi dan it-tip ta' gvern instabbli u Prim Ministru li qed jipprova jara kif ħajnaqqas minn din it-tip ta' instabilità. Għadda żdawn iż-żminijiet ma kien hemm deputati nazzjonalisti li sfidaw deċiżjonijiet tal-kap tagħhom. Il-kumment tal-Economist Intelligence Unit li l-Prim Ministru qed jimexxi gvern instabbli kien jagħmel ħafna sens għaliex bassar x'kien qiegħed jiffaċċja Gonzi.